Mill-aħħar survey tal-Malta Today ħareġ ċar li l-feel good factor qed jevapora malajr kif l-inflazzjoni qed ikollha effett fuq il-finanzi personali. L-istħarriġ sab li 69% tal-votanti Maltin jaħsbu li l-pajjiż sejjer fid-direzzjoni l-ħażina, filwaqt li wieħed minn kull 5 biss ta' dawk li wieġbu qed jaraw titjib fil-finanzi personali tagħhom. Is-survey waqqa l-kliem li qal fl-aħħar jiem id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn meta ftaħar bil-kwalità tal-ħajja. Ħseb Kamila tinkiteb l-istorja. Qatt mal-poplu Malti għawċ ma kellu ħajja tajba daqs kemm hija llum. Jidher li qatt Kamila tinkiteb l-istorja mal-poplu Malti għawċ ma kellu livell ta' għexin tajjeb daqs kemm għandu llum, ma kellu kwalità ta' ħajja tajba daqs kemm għandna llum. Jiena ċert illi kull fatti juruh se ngħidilkom kif illi għandna bħalissa ġewwa pajjiżna l-aħjar kwalità ta' ħajja li qatt kellna. ċar illi qatt daqs illum mal-poplu Malti ma kien jgħix tajjeb daqs kemm qegħdin ngħixu. Però da ma ġarax b'kombinazzjoni, da ma ġarax għax San Pawl inserta ħobna jew. Dan is-survey juri biċ-ċar li dħul ikkomparat mal-inflazzjoni qed jikkontribwixxi għal nuqqas ta' sodisfazzjon personali. Bl-inflazzjoni toħroġ bħala tħassib ewlieni ta' dawk illi ma jridux jivvotaw. Din hija segwita minn tħassib dwar il-preżenza kbira ta' barranin illi jgħixu f'pajjiżna. Is-survey tal-Malta Today juri illi l-prestazzjoni tal-Gvern qed tingħata punteġġ ġenerali ta' 2.5 minn massimu ta' 5, marka illi tindika approvazzjoni bil-ħniena.